Insellmilkom, illum it-tnejn 27 ta' Lulju. Nilqakom għall-Qudiesa u r-Rużarju immexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Permezz taż-żewġ parabboli li se nisimgħu fl-Evanġelju tal-lum, dik taż-żerrija tal-mustarda u tal-ħmira, Ġesu juża affarijiet kejknin biex jispjegalna l-kobor tal-imħabba u l-providenza ta' Alla. Illum nitolbuh jaqawwi fina l-Ispirtu Santu sabiex jagħtina l-grazzja nafdaw fih anke f'mumenti diffiċli ta' ħajjitna u biex aħna stess inkunu sinjal ta' mħabba u ta' għajnuna konkreta lill-oħrajn. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Fil-bidu ta' din il-Quddiesa ħuti ejw narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna mulej ħniena. Int li rid tmut għalina fuq is-salib Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna t-triq tas-sema mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla li tħares il-min jittama fik, mingħajrek xejn ma jiswa, xejn ma hu qaddis. Kattar fina ħnina tiegħek u kun int li taħkem fuqna tmexxina, ħalli niqdew tajjeb bil-ġid li jgħaddi, hekk li narfu norbtu ruħna minn issa mal-ġid li jibqa' dejjem. Bibnej Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Dan il-poplu jiġrilu bħal dan il-ħżiem li ma jiswa l xejn. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġeremija. Dan qal lil-mulej: Muru ixtri l-ħżiem tal-għażel għal qaddek u dawru ma' ġenbejk bla ma xxarbu bl-ilma. U jien mort nixtri l-ħżiem bħalma qal lil-mulej u dawwartu ma' ġenbejja. Għat-tieni darba kellimni l-mulej u qal li: Aqbad il-ħżiem li xtrajt li hemm ma' ġenbejk, mur ħdejn ix-xmara Efrawt u aħbih hemm f'xaq il-bdat. U jien mort ħbejtu ħdejn l-Efrawt kif qal lill-mulej. Wara ħafna żmien il-mulej reġa' kellimni u qal li: mur ħdejn l-Efrawt u ħu minn hemm il-ħżiem li nkmandajtlek taħbi hemm. U mort ħdejn l-Efrawt, ħaffirt u ġbart il-ħżiem minn fejn kont ħbejtu. U l-ħżiem sibtu merri u ma jiswa l-xejn. U l-mulej reġa' kellimni u qal li: Dan jgħid il-mulej. Hekk kien xejjen il-gburija ta' Ġuda u l-gburija bla qies ta' Ġerusalemm. Dan il-poplu ħażin li ma jridx jisma' kliemi, li jrid bil-forsi jimxi mal-abusija ta' qalbu u mar jaqdi Alla toħra u nxteħet wiċċu fl-art qudiemhom. Dan il-poplu jiġrilu bħal dan il-ħżiem li ma jiswa l-xejn. Għax bħalma bniedem jorbot il-ħżiem ma' ġenbejh, hekk jien irbagħt miegħi d-dar kollha ta' Iżrael u d-dar kollha ta' Ġuda jgħid il-mulej. Biex tkun għalija poplu, isem, foħrija, sebħ,
imma ma semewx. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajl lill-Alla. Salm responsorjali, flimkien, int insejt l-Alla li nislek. Int insejt il-blata li wilditek, insejt l-Alla li nislek. Il-mulej radan u fil-korla tiegħu stmer lill-uliedu subbien u bniet. Flimkien, insejt l-Alla li nislek. U qal, naħbi wiċċi minnhom u nara x'isir minnhom. Għax nisser ħażin huma u lejt il-kelma ma jżommuhiex. Flimkien, int insejt l-Alla li nislek. Kebsuli blejra b'dak li mhux Alla. Rexuni ballat firħa u jien kebsilhom lejra dak il-poplu mhux irrexhom nies bla moħħ. Flimkien, int insejt l-Alla li nislek. Għaxriet il-missier wulidna bil-kelma tal-verità biex inkunu l-ewwel frott tal-ħlejjaq tiegħu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu ġab lil folla parabola oħra u qalilhom: is-santna ta' smewiet tixbaħ lil żerrija tal-mustarda li wieħed raġel ikun qabad u żeraħħa fil-għalqa tiegħu. Hija ta' bilħaq li żar waħda fost iż-żrieraħ kollha, iżda meta tikber tkun l-akbar waħda fost ix-xejjex u ssir siġra hekk li l-asafar tal-ajru jiġu jbejtu fil-frijej tagħha. Qalilhom parabola oħra: is-santna ta' smewiet tixbaħ lil ftit ħmira li waħda mara tkun qabdet u ħaltet ma' 3 sigħan tqiq sa ma tkun qoliet l-għaġna kollha. Dan kollu Ġesu qalu bil-paraboli lin-nies u mingħajr xi parabola ma kienx ikellimhom biex hekk iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta meta qal: niftaħ fommi bil-paraboli, nitkellem fuq ħwejjeġ moħbija sa mit-twaqqif tad-dinja. Il-kelma tal-mulej. Meta Ġesu isemmi iż-żerrija tal-mustarda, qed isemmi żerrija żgħira ħafna illi mill-bogħod laqas tara. U meta jsemmi il-ħmira, qed isemmi xi ħaġa wkoll li hi ftit u għalhekk żerrija u ħmira huma dawk li fil-fatt jaħdmu minn ġewwa. Ix-xogħol li jagħmlu huwa minn ġewwa. U meta għalhekk Ġesu qal is-santna ta' smewiet tixbaħ lil żerrija tal-mustarda, qed jgħid li diż-żerrija tiżviluppa ma tibqax żerrija imma tiżviluppa f'siġra. U l-ħmira tħallata ma' tqiq biex imbagħad ma tibqax ħmira imma issir mbagħad xi ħaġa differenti meta titla' l-għaġna differenti. U għalhekk li qed jgħid huwa is-santna ta' smewiet tinbena fis-skiet, fil-kwiet, b'mod pożittiv imma tagħmel differenza. Hi differenti ħafna minn saltniet oħra. Il-kelma saltna aħna f'moħħna jkollna iktar idea ta' seta, ta' poter, mentri kif taħdem is-saltna ta' Alla hi differenti. U nutaw
Ġesu qatt ma juża kliem li kultant aħna nisimgħu, kultant anke waqt xi marċi ta' festi, pereżempju supremazija jew supremazija assoluta, dominanza, l-aqwa fost kulħadd, magħna ma jlaħħaq ħadd. Is-saltna ta' Smewiet tikber u tinbena b'mod differenti għal kollox minn dan. Fil-kwiet, fis-skiet, mingħajr ħafna kjass u storbju. U dal-kliem ta' Ġesu huwa kliem ta' inkoraġġiment kbir għalina. X'aħna kultant ngħidu hekk, ngħidu jien x'differenza nista' nagħmel f'ħajti. X'bidla nista' inġib, bidla pożittiva. Midjien. M'għandix xi seta', m'għandix xi poter, ma stax inġiel lin-nies. U Ġesu jfakkarna li s-saltna ta' Smewiet ma tinbenix b'dal mod. Bil-poter, bis-seta, bil-ġiel. Ma tinbena dak il-ftit li tista' tagħmel li hu pożittiv ħafna drabi fis-skiet u fil-kwiet imma li jħalli l-frott u li hemm tkun tassew sinjal ta' tama. Papa Franġisku fl-eżortazzjoni apostolika tiegħu Ifirħu Tennew jitkellem fuq ġesti żgħar li jagħmlu bidla pożittiva. Aħna nistgħu anki naħsbu f'ġesti bħal dawn fil-ħajja tagħna. Pereżempju, kelma ta' inkoraġġiment, tbissima sinċiera, li tieqaf tisma' li xi ħadd li jixtieq jiftaħ qalbu. Li kultant tkun preżenti biss bħal meta tmur tara xi ħadd marid u tinduna l-iktar ma tgħid kliem għar, imma il-preżenza tiegħek hija preżenza li qed titrasmetti l-imħabba. Għajnuna li ssir fis-skiet, fil-kwiet, jaf biha biss minn qedtejn u Alla. B'dan mod tinbena s-saltna ta' Alla. U fis-skiet, fil-kwiet, imma b'mod effettiv u tħalli l-frott. Nitolbu il-mulej illum, speċjalment aħna u nagħmlu ngħidu t-talba tal-missiena ftit ieħor fil-quddiesa, meta ngħidu tiġi saltnatek nitolbuh biex aħna nkunu dawk illi naħdmu b'dan l-istil li urinaw. Kultant hawn min jgħix bl-istorbju u bil-ħoss u b'ħafna kjass. U hawn min jaħdem fis-skiet u fil-kwiet, allura dan hu l-istil tiegħu. U għalhekk nitolbuh biex aħna wkoll inkunu dawk li naħdmu f'din is-saltna biex tinbena din is-saltna ta' Alla bil-mod li urinaw u hekk inkunu tassew sinjal ta' tama. Inresqu issa t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Mulej mal-Knisja tiegħek għejna biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna naħdmu bl-istili u rejtna inti ħalli tista' tiġi saltnatek. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha, fi-sptarijiet jew fi-djar tagħhom biex tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu u jsibu l-appoġġ u s-solidarjetà fil-qagħda kritika tagħhom. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbuk biex inkomplu nieħdu l-miżuri neċessarji għal ħarsien tas-saħħa u tal-ħajja tagħna u tal-oħrajn. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li jsegwu din iċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa kemm f'Malta kif ukoll barra f'diversi postijiet barra
U speċjalment dawk li qegħdin f'postijiet fejn għaddejjin bħalissa wkoll minn diffikultajiet minħabba li l-pandemija nitolbu għalihom u għall-familji tagħhom biex il-mulej jagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ilqa nitolbuk mulej dawn it-talbiet tagħna żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju. Jiru glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqadda tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti tajtna bit miftuħa u bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel li dawn il-missieri tas-sema jqazzuna fil-ħajja ta' issa u jwassluna fil-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru il-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien si jingħata biex mirraj ħibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fi glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk.
U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, mal-Isqof Maħtur Anton, mej għaddej tiegħek minn għamma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza, Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħal-ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, ħafrinna dubietna bħalma naħfru il-minuħati għalina u la daħħannix fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Tiegħek hija s-salva, qawwa, glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Ma jissoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament tas-sema li hu t-tifkir għal dejjem tal-passjoni ta' ibnek. Għamel li dan id-don li hu tawunna bimħabba blaqis ikun jiswa s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ejna u iqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-irbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfridna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u l-addaħanix tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Omm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Omm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Omm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Omm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Omm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Omm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Omm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Omm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Omm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Omm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twieled għalina li ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-irweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta.
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna palma nafru l-minu ħati għalina. Ma ddaħħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nies ampire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nies ampire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nies ampire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nies ampire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nies ampire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nies ampire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nies ampire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nies ampire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nies ampire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nies ampire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Iben u lill Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santes Morina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet tanina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-irbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna palma nafru l-minu ħati għalina. Ma ddaħħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nies ampire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nies ampire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nies ampire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nies ampire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nies ampire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nies ampire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nies ampire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nies ampire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nies ampire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nies ampire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Iben u lill Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santes Morina li inti omna għalik jisma talbtana dak li twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-irbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ meta sitna Marija ppreżentat li bina Ġesu fit-Tempju. Mis-sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi santnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. ħobsa ta' kuljum għatina llum, għafrinna t-nubietna par ma nafru mnuħati għalina, ma ddaħħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-deni għamma. Stima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana għamma. Stima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana għamma. Stima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana għamma. Stima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana għamma. Stima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana għamma. Stima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana għamma. Stima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana għamma. Stima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana għamma. Stima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana għamma. Stima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana għamma. Gloria lil Missieru lil Libenu lil Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santismorina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġenna l-erwih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta sitna Marija tilfet il-bina Ġesu u wara 3 tim sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsa ta' kuljum għatina llum, aħfrinna t-nubietna par ma naħfru mnuħati għalina, baddaħanix f'tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Stima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana amen. Stima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana amen. Stima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana amen. Stima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana amen. Gloria lil Missieru lil Libenu lil Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santismorina li inti omna li jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna
U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minn-nar tal-infern u ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana taħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. U ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Obsta ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna palma nafru minnu ħati għalina. U l-daħħalnix f'tiġrib iżdiħlisna mid-deni għanna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbina issa u fis-sija tal-mewtana għamman. Gloria lil-Missieru lil-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddifuqhom. Jistriħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. U Alla li rrit li ma tħabbina tal-anġli bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġin Qazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nisqarruhom Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost siqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen.
O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħidilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tlug glorjus tagħha fis-sema. Imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb li ser jiġi mtenni l-lejla fil-5:30 fuq TVM2. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada fil-għodu fid-9:30. Grazzi u nsellmilkom.